Fiċ-ċimiter ta' Għalija l-ġimgħa filgħodu, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u l-President tal-Kumitat Nazzjonali tal-Partit f'Għalija Antoinette Vella poġġew kuruni ta' fjuri fuq l-qabar ta' Sir Ugo Mifsud, ex-kap tal-Partit u l-iżgħar Prim Ministru Malti taħt l-Imperu Brittaniku. Preżenti kien hemm ukoll il-Viċ-Kap tal-Partit Robert Arrigo, divers deputati, kandidati u membri tal-Kumitat Sessjonali, kif ukoll is-Sindki ta' Ħallija u Ħalbalzan. Sir Ugo twielet il-Belt Valletta fl-1889 u ġie elett Prim Ministru ta' Malta fl-1924 fl-età ta' 38 sena f'isem l-Unjoni Popolare Malteżi. U blaqda tal-Partit tiegħu mal-Partit Demokratiku Nazzjonalista ta' Nerik Mizzi sentejn wara, Sir Ugo mexxa l-Partit Nazzjonalista ma' Nerik Mizzi. Sir Ugo Mifsud miet propju 80 sen ilu fil-11 ta' frar 1942 Villa Franzija war li jumejn qabel ħassu ħażin waqt diskors mqanqal fil-Parlament dwar l-intenzjoni tal-Gvern Brittaniku li jiddeporta bosta Maltin lejn l-Uganda.